Sudanis ta' 45 sena baqa' jinżamm arrestat wara li tressa l-qorti mixli b'attentat taqtil ta' Niġerjan ta' 31 sena. Huwa kien akkużat ukoll li ġar arma li taqtaw bil-ponta mingħajr il-permess tal-Kummissarju tal-Pulizija u li kiser il-paċi pubblika. L-imputat ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih u fil-qorti ma saritx talba l-ħelsin mill-arrest u għalhekk l-akkużat baqa' jinżamm arrestat. Il-Polalli ta' 35 sena mill-Iżvezja nżamm arrestat hekk kif wieġeb mhux ħadd l-istupra lill-eks sieħba tiegħu kif ukoll li għajjara weddida. Fil-qorti nstama li l-assa tal-Pulizija tal-Qawra kienu informati bl-allegat stupru meta l-vittma rrappurtat. Hija kienet sostniet li marret fl-appartament tal-imputat biex tieħu xi affarijiet tagħha, iżda ma setgħetx tiftaħ il-bieb biex toħroġ. Qalet li meta l-Pulizija waslu l-appartament, qaltilhom li aktar kmieni dakinhar ġiet stuprata. It-talba tal-ħelsin mill-arrest ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni sabiex tiġi protetta l-allegata vittma li għad trid tixed. Intqalu wkoll li wara l-allegat stupru, l-akkużat mexa wara l-mara meta marret l-assa. Raġel ta' 31 sena nata sentenza ta' sentej priġunerija wara li fil-qorti wieġeb ħati li seraq tablets, mobiles, flus u dokumenti minn diversi vetturi. Dan is-serq seħ bejn is-26 ta' Awwissu u l-25 ta' Ottubru ta' din is-sena u ġie mixli wkoll b'żewġ attentati ta' serq u li renda ruħu reċediv. Is-sentenza ta' Jason Vella li kien instab ħati li kkaġuna l-mewt ta' mara ta' 61 sena ġiet ikkonfermata mill-qorti tal-appell. Vella kien instab ħati li f'Ottubru tal-2012 b'van tajjar u qatel mara fi triq raħal ġdid, hekk kif kien qiegħed isuq b'veloċità eċċessiva. Huwa kien sostna fil-qorti li l-mara qasmet it-triq wara li ħarġet minn bejn żewġ karozzi. Il-qorti sostniet li minkejja l-fatt li l-mara ma qasmitx minn zebra crossing, hija diġà kienet qasmet 3 kwarti ta' triq qabel intlaqtet mill-karozza. Għalhekk il-qorti kkonfermat is-sentenza ta' Vella ta' multa ta' 2000 euro u sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin.